Briju li ma bħalu matul ix-xatt ta' San Ġiljan sa ta' Sliema. Tfalu kbar libsu ta' buffi biex ħaddu sem fil-parata ta' ferħ organizzata minn Dr. Clown. Dr. Clown għamlu din l-isfida biex jiġbru l-akbar ammont ta' nies li jilbsu kostum ta' buffu. Iżda mhux bissek kif ħafna tfal ġabu magħhom kartelluni b'messaġġi pożittivi dwar l-għan prinċipali ta' din l-attività. Dik li jgħinu u jferħu tfal li bħalissa jinsabu rikoverati l-isptar. Net News attenda u tkellem ma' Dr. Gerfesh, Dr. Big, Dr. Freckles u Dr. Bubbly dwar x'messaġġ jixtiequ jgħaddu lit-tfal kollha. It-tfal l-isptar nixuqhom li qegħdin hawnhekk magħna mhux qegħdin l-isptar, ovvja. U dawk li ġew illum awareness biex ikunu jafu xi jfisser Dr. Clown fl-isptarijiet u fl-istess ħin support li tfal meta jaraw tfal oħra qegħdin jissapportjawhom kuraġġ kbir għalihom. Għax inti saqsini. Tkellimna wkoll ma' tfal li ħadu sem f'din l-attività biex jgħidu lil tfal oħra. Biex ngħidu awareness. Banner. Mhux ilbist illum. Ta' clown. Clown, mhux għandek f'idejk hemmhekk. Nuċċari. I got say clown. Biex nieħdu sep il-tfal. Mhux ilbist. Ta' clown. Ħallin immur mixja biex ngħinu tfal. Aktar tard waslet ukoll il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka li għalqet din l-attività b'suċċess.